Skont l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem iż-żieda fil-paga minima hija biss logħba li l-Gvern qiegħed jilgħab sabiex jitfal bżar fl-għajnejn. Fi stqarrija, l-Assoċjazzjoni qalet li dan il-ftehim intlaħaq permezz tar-rieda tajba tal-imsieħba soċjali, iżda saħqet li fl-aħħar mill-aħħar se jkunu huma li primarjament jerfgħu r-responsabilità għal dan l-arranġament. Dan għaliex il-Gvern mhux qed jikkontribwixxi biex ikopri xi parti miż-żidiet fil-pagi. Kompli tajt li kwalunkwe żieda fil-paga minima u l-kola se tinvolvi spejjeż addizzjonali għal pagi tal-kumpaniji matul żminijiet ta' sfida ta' inflazzjoni għolja u żidiet bla preċedent fil-kola. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia tkellem ma' Net News u spjegalna ir-raġunijiet wara din il-pożizzjoni li qed tieħu l-assoċjazzjoni. Kien hemm qbil bejn l-imsieħba soċjali inkluż il-Gvern, imma fl-aħħar mill-aħħar il-finanzjament ta' dan il-ftehim ħajġi mill-employers. Diri naħseb ħadd m'għandu jipprova jieħu kredtu minn fuq illi ma ħaqux. U din enfasizzajna li l-employers ħajfinanzjaw dan l-agreement u l-Gvern u laqas il-Ministru. Din iż-żieda fil-minimum wage dejjem skont l-MEA mixejn ħlif pis fuq in-negozji żgħar u medji u li se tikkrea problemi fil-futur fejn il-prezzijiet ikomplu jisparaw il fuq u jkomplu jikkawżaw sfidi għal poplu Malti u għawċi kollu.